ħajjita nqalbet ta' taħt fuq. Min ġurnata mimlija daqs bajda taħdem bħala liema u ta' żewġ titfal, Josefa Sammut spiċċat tiġri minn pajjiż għal ieħor, minn sptara għal ieħor biex tieħu l-kura meħtieġa. Josefa ilha l dawn l-aħħar 6 snin tbati minn marda rari fejn is-sistema immunitarja tattakka ċ-ċelloli tan-nervituri li jkunu b'saħħithom, b'riżultat li l-ġisem jiġi dgħajjef ħafna u eventwalment il-persuna tispiċċa ipparalizzata. F'daqqa waħda bdejt nara blurred vision. Dak il-ħin ma tgħaddilekx minn moħħok taħseb jew li niżlitlek il-pressjoni jew li xi ħaġa ma l-inqas ħsieb x'ikun ġej għalik. Il-problema baqgħet tippersisti u mort l-isptar u bdew xi testijiet. Damu jagħmlu testijiet għax ovvjament bdew ħerġin sintomi ma ħarġux kollha f'daqqa, bdew ħerġin sintomi ftit. Bdew jissuspettaw li hija marda rari, imma ovvjament ma setgħux jikkonfermaw qabel kellna t-testijiet kollha. Dan kollu wassal biex mhux biss titħarbat il-karriera ta' Josefa, iżda saħansitra tħarbtet il-familja kollha, kif jgħidilna żewġ nifel. Ħaġa bħal di tkissirlek ir-rutina tal-ħajja normali, però minn daqshekk sibna ħafna għajnuna wkoll mill-familja meta nmorru l-Ingilterra tfal joqogħdu kemm mal-ġenituri tiegħi u maħu l-mara, jiġifieri minn daqshekk imnalla jkollok il-familja ta' madwarek biex tkun tista' tkompli għaddej u tkun possibbli li mmorru l-Ingilterra treatment. Josefa u Neville għandhom żewġ tuliet, Sara ta' 9 snin u Luka ta' 12 sena. Li ma' rutina ġdida Luka ma kienx faċli xejn għalih minħabba li għandu l-awtiżmu. Iżda dan kollu seta' jittaffa xi ftit jawwiż b'mod finanzjarju grazzi għall-għajnuna mogħtija minn Puttino Cares. Puttino huwa spalla li mingħajru, ovvjament, kieku ma nafx konna ser nagħmlu. Aħna meta nitilgħu l-Ingilterra noqogħdu fl-akkomodazzjonijiet ta' Puttino ġewwa Sutton, huma akkomodazzjonijiet b'xejn. U ovvjament spalla kbira għalina għax kieku aħna ma kien laqqas fhom biex tirringrazzjahom. Din hija waħda mill-ħafna esperjenzi xejn faċli ta' Maltin li jkollhom iħallu l-qraba tagħhom għal trattament barra minn pajjiżna. U wieħed se jkun jista' jgħin lil dawn il-persuni billi jagħti donazzjoni waqt il-maratona ta' Puttino Cares li se ssir nhar il-ġimgħa l-kbira.